Ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna reġgħet kienet waħda baxxa. Dan jirriżulta mill-istatistika tal-Eurostat ippubblikata l-ġimgħa. Ir-rata tal-inflazzjoni jew it-tnaqqis fis-saħħa ta' dħul tal-familji Maltin kienet biss 0.8%. Dan huwa inqas minn terz tal-inflazzjoni ta' 3.2% fit-tmiem amministrazzjoni preċedenti. Barra minn hekk ir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna għall-ewwel darba f'diversi snin qed tkun simili għal dik fil-bqija tal-Ewropa. Analiżi tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li l-aktar fatturi importanti wara tnaqqis tal-inflazzjoni f'Malta kien it-tnaqqis fil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-istabilità fil-prezz tal-fuel. Dawn ikkontribwew għal tnaqqis ta' 0.7% fl-inflazzjoni ta' pajjiżna. B'kuntrast tul l-aħħar 5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti, ir-rata tal-inflazzjoni kawża ta' żieda fil-prezz tad-dawl u l-ilma u l-fuel kienet ta' medja ta' 6%. Fi-stqarrija l-Gvern qal li bil-miżuri li kien qiegħed jieħu, Gvern Nazzjonalista kien il-kawża prinċipali tal-inflazzjoni għolja li pajjiżna kellu bejn Marzu 2008 u frar 2013. Saħansitra din kienet waħda mill-aktar fatturi li jħassbu lin-nies. Stħarriġ tal-Eurobarometer fit-tmiem il-leġislatura preċedenti kien sab li 61% tal-Maltin intervistati kienu jqisu l-inflazzjoni bħala l-aktar problema li kienu jaffaċċjaw f'ħajjithom. Illum dan niżel għal 26%.